Tlest aktar minn nofs ix-xogħol fuq proġett li sejra art li għal snin twal kienet abbandonata tul triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq tinbidel f'park modern ta' madwar 5500 metru kwadru. Il-project manager ta' Project Green, Dilina Bella Spiteri, spjega li x-xogħol fuq is-sit diġà wassal għal bini ta' ġibjun ta' 540 metru kubu, infrastruttura kruċjali li se tipprovdi ilma għat-tisqija sostenibbli tal-park. Hawnhekk lestejna aktar minn 50% tax-xogħol fejn lestejna x-xogħlijiet tal-kostruzzjoni u tal-istrutturi fejn jidħol il-bir u l-konvenjenza pubblika u issa qegħdin installaw ukoll il-play equipment ta' dan il-park. Issa l-proġett qed jimxi lejn il-fażi finali li tinkludi l-bini tal-passaġġi, il-faċilitajiet pubbliċi u l-installazzjoni tal-elementi rikreattivi. Il-park se jinkludi żoni tal-logħob informali għal kull età, b'elementi innovattivi fosthom zipline u struttura tematika ta' pirate ship biex jattiraw l-itfal u żgħażagħ jaqattaw aktar ħin fuq barra. Se jitawlu wkoll mal-200 siġra ġdida li mistennija joħolqu del fuq aktar minn 3100 metru kwadru tas-sit filwaqt li jtejbu l-mikroklima taż-żona u jsaħħu l-biodiversità. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan se jkun l-ewwel park miftuħ ta' dan it-tip fiż-żona. Irrimarkat li dan il-park innovattiv se joffri spazju siguru aċċessibbli b'elementi rikreattivi li jinkoraġixxu aktar attività fuq barra. Minħa tiegħu il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Drindu Azzopardi qal li l-investiment f'dan is-sit jammonta għal kważi €1,000,000. Spjega li dan il-park jifforma parti minn investiment USA ta' 15.8 miljun euro f'diversi proġetti simili madwar il-pajjiż fejn il-parti l-kbira tal-finanzjament hija sostnuta minn fondi Ewropej. Ġara darba jitlessa l-proġett se jkun aċċessibbli faċilment għal madwar 1250 resident li jgħixu inqas minn 10 minuti mixi mid-żona.